L-avukat Owen Bonnici prezenta protest ġudizzjarju fisem il-Kunsill Lokali ta' Żejtun dwar l-istat ħażin ta' numru ta' toroq. Fosthom triq il-President Anton Buttigieġ, triq Bir id-Deheb, partijiet minn triq il-Lejber, triq Alfred Kakija Żammit, triq Bormla, triq Ħaltarxin, triq Dun Lawrenz de Gabriele, partijiet minn triq il-Bajja ta' San Tumas u 25th November Avenue. Rapport preparat minn kumpanija ta' periti juri li dawn it-toroq ilhom l-inbnew 25 sena u bekk iridu jsiru mill-ġdid. Il-Kunsill Lokali ta' Żejtun jgħid li l-klassifikazzjoni li saret mill-Gvern fl-1992 dwar liema toroq jgħu taħt ir-responsabilità tal-Kunsill m'għadix tagħmel sens għax iż-żoni abitati u industrijali tbidlu għal kollox. Il-protest ġudizzjarju jitlob li l-qorti żomm lill-Transport Malta responsabbli għal perikli u l-ħsarat li jistgħu jinħolqu kawża tal-istat ħażin ta' dawn it-toroq. Ma jistax ikun illi toroq illi għandek ma' 2 kilometri illi iwaslu għall-airport, għal Freeport, il-qoddim għal Smart City, għandek ukoll għal l-impjant ta' riċiklaġġ ta' Santa Tnin, jibqgħu biskuża ta' dak li deċidew 20 sen ilu faw ir-responsabilità fuq il-Kunsill. Fit-8 ta' Marzu li għadda l-qorti ordnat lill-Transport Malta biex tħallas 1,000 € f'danni lir-raġel li sofra minn ġrieħi f'rasu minħabba inċident ikkawżat mill-istat ħażin ta' triq l-imdina f'Ħażebbuġ. L-imma inċident kien seħħ lura f'Diċembru tal-2007.